Fil-menqa l-luzzijiet imlewna jitħarku mserħa. U l-ewwel xemx sabithom imlija nida bil-ħolm ta' qabda kbira. Il-mewġ fid-din fil-menqa nibex l-ħsiebi u l-ħoss mitluq mad-dajjes tniet ma' ruħi. Baqa biss luzzu barra li rmiċ nervus jistenna. Forsi tnikker ma' qabda jew dbiet wiss mixtajta. Il-mewġ fid-din fil-menqa iċċassa jħares lejja u l-ħoss ħemet mad-dajjes jew jien ma smajġ dis-sikta għax qdift il-bot infittex luzzum l-ewwel mobbi bil-qabda li tnikker wisq fin-nida.